Skont studju kommissjonat mill-Federazzjoni Kaċċaturi Naħsaba u Konservazzjonisti l-FKNK, il-kaċċa għall-gamim u s-summin f'Malta hija waħda sostenibbli. Ma' TVM News il-kap eżekuttiv tal-FKNK Lino Farrugia spjega li l-indiċi ta' sostenibilità għall-gamim huwa fil-livell ta' 67%, waqt li dak għas-summina huwa ta' 47%. Spjega li l-indiċi ta' sostenibilità jitkejjel b'metodoloġija xjentifika li ilha tintuża l dawn l-aħħar 20 sena f'pajjiżi oħra bħal fil-Greċja. Mid-gamiema li daħlu li setgħu jinqabdu li kaċċatur seta' jaqbad, ġifieri kellu opportunità li jaqbadha, 67%, 67 minnhom telqu u ma nqabdux. Is-Sur Farrugia qal li f'dan l-istudju li jsir fuq bażi volontarja ħaddu sehem fih mal-168 kaċċatur. Żied jinnota li r-riżultati miksuba fl-istaġun tar-rebbija li għadda huma simili għal dawk ta' snin preċedenti. Fil-fatt qal li bejn l-2022 sal-2024 l-indiċi ta' sostenibilità kien bejn is-66% u 70%. Dwar it-tħassib fuq is-sostenibilità tal-kaċċa fuq is-summina, is-Sur Farrugia qal li l-Federazzjoni tirrikonoxxi li l-indiċi jagħtu l-impressjoni li huwa baxx u mhux sostenibbli. B'dan kollu elenka ir-raġunijiet għal dan il-persentaġġ baxx. Dak li jkun idur għas-summien isibu il-kelb jindikalu li hemm summina. Allura meta l-kelb itajjarilu dis-summina, daħa jispara fil-viċin, allura eżgħet hemm ċans li jaqbadha. U apparti hekk hemm summin li ma jiġix irrikordjat għax hekk ma jtajruhx, għax dan ma jtirx jekk ma tiġix fuq u jekk il-kelba ma tmurx fuq. Il-kap eżekuttiv tal-FKNK qal li għaddejja ħidma biex il-parteċipazzjoni f'dan l-istudju isir aktar faċli għall parteċipanti. U nibqgħu nħeġġu aktar parteċipazzjoni tan-nies f'dawn l-istudji. Bihom illum irridu nimxu l-qudiem. Bihom irnexxielna nżommu ftit milli kellna. Mistoqsi minn TVM News dwar il-validità ta' dan l-istudju fl-isfond ta' akkużi minn BirdLife Malta li fistqarrija se jħitlu fażul għax mhux studju xjentifiku, is-Sur Farrugia saħaq li l-informazzjoni miġbura mill-kaċċaturi ġiet ivverifikata minn bioloġista u statistiku.